Wara li fil-jiem li għaddew tħabbret policy dwar persuni li sofru minn kundizzjonijiet rari, il-ġimgħa filgħaxija l-Fondazzjoni Marigold organizzat attività bilan li timmarka x-xahar dedikat lil mart rari. Jirriżulta li f'Malta hawn madwar 20,000 persuna li jbagħtu minn xi kundizzjoni rari. Madankollu sal-lum hawn l-ebda grupp li joffrilhom faraġġ u appoġġ fl-aktar mumenti diffiċli. Mart il-Prim Ministru, Michel Muscat, fissret kif huwa proprju dan il-vojt li l-Fondazzjoni Marigold qed ħabbrek biex timla. Ħafna mid-drabi dawn in-nies huma f'izolazzjoni, ħadd ma jgħinhom, laqas biss it-tobba ma jkunu jafu eżattament x'inhi l-kundizzjoni tagħhom jew x'inhi l-marda tagħhom u għalhekk hawn bżonn li bħala Malta li hija gżira żgħira, allura l-problema tagħha jikbar minn pajjiżi kbar li forsi jilħqu iktar nies. Allura llejla din hawnhekk biex bil-fondi li ħaniġbru nkunu nistgħu waqfu wkoll din l-NGO importanti għal Malta. L-attività fil-Berġa ta' Kastilja kienet imżewqa b'eżibizzjoni ta' ritratti ta' tfal u adulti Maltini li qed ibatu minn xi marda rari. Fl-istess waqt permezz ta' tabelli informattivi dawk preżenti setgħu jitalmu aktar dwar dawn il-kundizzjonijiet u l-ħidma li qed titwettaq f'dan ir-rigward. Il-lejla laħqet il-qofol tagħha permezz ta' ikla u rkant ta' pitturi, bidħul kollu jmur għall-Fondazzjoni Marigold u x-xogħol li qed tagħmel sabiex tagħti vuċi lil qalb sikta ta' dawn il-persuni.